Dolu doħarġet dil-istoria fuq il-Malta Today li jissa l-mepo tista' tagħti permess li jsir żvilupp fuq l-art tiegħek mingħajr il-kunsens tiegħek. Taqbel magħha? Ma naħsibx naqbel. Le. Le, le. Le, jekk mistew, tiġobni xogħol minn il-kunsens. Ma naħsibx li hija tajba hi. Le, irid tkun hemm il-kunsens. Alla ħares ma kienx xogħol. Għal-Malta u għal-Maltin kollha u l-Awtin. Taqbel li jsir żvilupp fl-art tiegħek mingħajr-kunsens tiegħek? Mela leħ għaliex leħ. Dak ben irid. Min kollox jagħmel għal-Maltin u l-Awtin. U ma jafu mhux li jridu jagħmlu dak.